Kif taf inti, anka għaw Malta, għaw tendenza illi il-politika inġibuha isu tim tal-futbol. Għax darba jiena votajtek, min jaħseb illi għandu jibqa' jivvota dejjem l-istess. U dej nixtieq nirrelata ħafna man-nutrition. Fl-opinjoni tiegħi ma tagħmel l-ebda sens li għax ommok u jew missierek iżommu ma' xi partit politiku inti missek dejjem iżomm bħalhom jew tivvota bħalhom. Għax nafu illi l-politika hija t-tmexxija tal-pajjiż u għandek tivvota fl-opinjoni tiegħi dejjem skont min taħseb li ħajmexxi l-pajjiż l-aħjar. Allura daqqa jista' jkun Peppi, daqqa jista' jkun Ċikku. Tajjeb, fl-opinjoni tiegħi. U n-nutrition huwa l-istess ħaġa. Għaw daw il-kampijiet ejja nsejħulhom partiti illi hawn min jgħidlek pereżempju il-laħam ħażin dejjem, jew inkella il-ħaxix ħażin dejjem. Jew inkella suppost dejjem tagħmel intermittent fasting, dejjem suppost tagħmel low carbohydrates, dejjem suppost tagħmel ketogenic diet. U daw il-partiti tan-nutrition ta' dejjem ngħidilhom jien huma perikolużi u ħanispjega għalfejn. L-ewwel nett, il-qofol semmejnieh ġieli dan, il-qofol huwa kemm niekol. Mela jekk jiena għal mod tal-kelma, anka pereżempju issa fi żmien il-festi, ħadd deżerta wara l-ikel, skont kemm ħadd deżerta, u skont xkilt fil-bqija tal-ġurnata l-aktar illi jott, iġifier dan altru jiena għandi dieta ta' deżerti biss, għax hemmhekk ħankun qed niekol ħafna ikel li huwa splodut fit-zokkor u l-kull nafu li ħafna zokkor ma jagħmel ġid. U altru jiena qiegħed indaħħal dik id-deżerta ta' kultant. Forsi anke ftit kuljum ċuċa ta' żgħira, tajjeb, għax pereżempju misconception oħra kbira niltaqa' magħha hija ikun hemm min jgħid li isma' Matina naf fejn qed infotti kollox. Jiena qed infotti kollox meta nieħu l-ħelu wara l-ikel. U mbagħad meta nibda nistaqsi ċerta mistoqsijiet anke bil-questionnaire li jkollna jekk tixtieq l-għajnuna tista' anke timliha inti jew jekk lest jew lesta biex tieħu l-affarijiet bis-serjetà, ħadd tidħol fuq www.nubetterlife.com/questions, issa anke niktibilek hawn taħt. Fejn mir-risposti dak li jkun nibda ninduna. Il-problema mhux dik il-biċċa ċikkulata, imma li pereżempju bniedem ma jagħmilx exercise. Tajjeb, hemm saying jidhirli fil-Bibja ta' tobba illi aħjar tara it-trabu fajnejk milli tibna fajnuk. U dan huwa l-istess każ eżatt. Illi il-problema maġġuri ma tkunx biċċa ħelu jew id-deżerta, però tkun pereżempju il-fatt illi aħna maħniex qed nużaw, maħniex qed naħarqu il-kaloriji ix-xaħam li għandna storja diġà bħal pereżempju bin-number one metodu illi huwa l-exercise u r-exercise regolari. U bagħad hemm min jgħidlek imma biex nagħmel l-exercise m'għandix bżonn xi satej. Mhux il-każ, anzi, dak kienu studji antiki illi kienu qalu jew dak iż-żmien kienu sabu ejja ngħidu hekk skont kif sar l-istudju tajjeb. Għax da biex tkunu tafu wkoll studju mhux bil-forsi ħajħorġ il-verità kollha għax jista' jkun il-metodu li jużaw, ir-rapportaġġ ta' kif sar illi jew ma jkunx ċar jew ma jkunx tajjeb. Ejja npoġġuha kif inhi. Però dak iż-żmien qabel kienu jaħsbu illi l-aħjar tip ta' exercise huwa li inti tmur pereżempju timxi għat-tul u għat-tul tal-ħin. Number one fi 2022 u issa 2023 dan ma tantx huwa prattiku. Tajjeb ġifieri ma nafx min jien għandu xi satej u nofs tliet sigħat biex joqgħod jippassiġġa, però apparti minn hekk sabu illi jekk inti tagħmel nofsija sura ta' nies, nofsija li fiha qed inħadmu ġisimna kollha, fej primarjament qegħdin nużaw l-ikbar muscles tagħna, mela pereżempju nużaw ħafna s-saqaj, il-patata, iċ-ċest, id-dar, dawn huma fost l-akbar muscles li għandna. U għax huma l-akbar muscles li għandna huma l-aktar li għandhom bżonn enerġija, l-aktar li jużaw kaloriji milli jkollna storjati. Tajjeb, anke kikun sempliċiment nofsija. Sa ċertu punt anke kwarta immejja ngħidu nofsija. Ħalli tilħaq tagħmel naqra warming up bil-kwiet, tagħmel l-exercise bat naqra stretching wara, eċetera. U fil-fatt dan huwa il-kunċett tal-exercise li nużaw aħna NU Better Life, li dejjem ħajkun hemm coach illi waqt din nofsija jgħidilna x'ħan nagħmlu, kif nagħmluhom u ddur magħna biex tara li qed nagħmluhom sew. Lura għalli kont qed insemmi fuq il-partiti tan-nutrition, waħda mill-ikbar idejat żbaljati hija illi jiena pereżempju ngħid jiena ma nistax nieħu dak, jew jiena ma nistax nieħu dik għax tħaxxen. Jew pereżempju jien naf
għandi limitu ta' kemm nista' nieħu, ma nistax naqbes ċertu ammont illi waqt li jkun hemm kontrolli kif qed ngħidu huwa tajjeb, ġifieri t-tieni każ fl-opinjoni tiegħi huwa tajjeb. L-ewwel każ jekk jiena ngħid pereżempju jien naf inħares lejn donut u ngħid di ma nistax noħodha. Psikoloġikament kemm ikun aħjar isibu illi aħna minflok ma ngħidu di ma nistax noħodha, ħanajt jiena di jekk irrid nista' noħodha, ma mhux ħanoħodha. I could, but I won't. Mela, meta inti tagħmel din il-qabża, mela l-istess oġġett jien ngħidu d-donut, nerġa' nispjegah. Flok ma jiena ngħid di ma nistax noħodha, l-istess donut nista' ngħid di nista' noħodha jekk irrid, imma mhux ħanoħodha. Fejn fit-tieni każ erġajna ħadna il-poter f'idejna. Ħadd ma qal li ma nistax, ħadd mu qed jikmandani, ħadd ma ħajarrestani għax ħanieħu d-donut tajjeb jekk irrid nista' noħodha, però jiena ħanażel li ma noħodix. Jekk ħanerġa' nirrepeti inħoss illi mhuwiex ħina. Jekk pereżempju naf illi din għal mod tal-kelma għandi aptita għax bored m'għandix nagħmel id-dar jew għax ġew in-nies u qisu qed innaqqar mill-friġ, naf waqt li hemm in-nies id-dar jew inkella